kan ġimgħa tajl, Zara. Illum qed narak vera twila ħdejja. Qalbi. Il-bis takkuna twila. Għandi l-wedges. Għax ħabba dar il-wedges aħjar mit-takkuna. Qed narak jiena fik tifla. U minn banda ġit mela. Marem. Tajba, le? Mela l-bira. Mela l-bira, għajdilom. Il-bira ovvjament. Sejrin naraw l-Destiny. Aħna mnalina li Destiny ħad kanta number 16. Fil-11 għallu Fil-11 għalunna mela jiena kont mistidna n-nis. Jiena kont qed nara television. Flash ratilhom ħanitlaqta. Kienu għadhom number 8, ġifieri. Forsi kienu number 8. U jiena tlaqt insomma. Wasalt id-dar, għat neħi il-make-up, għamilt belate, kienu jisom 10:35. 10:35. Il-leli għatlu dak il-ħin. Uġġejt bil-eda. Stenna, minu għajl? Ant Andrejana. Illum kan ġimgħa tajl, Zara. Illum qed narak vera twila. Il-film għatlu ħalli naraw il-Destiny fil-11. Ma kont għadek ma qallibtlux int. Le, jien ma narax l-Eurovision. Xejn. Il-Destiny biss. Jiena ntfajt bit-tek. Daw kif qed iġibu Is-songs kollha wara 16 songs. Ġebbet l-Andreana. Għan. Jien libtlu issa. Jien issa libtlu beda? Kantat. Le, għalti. Fil-11. U insomma bil-Malti tlifnija. Ta' xej domna najdu fil-ħodu l-ħanaraw il-Destiny, l-estate il-lelina il-lelina eccetera, u tlifnija. Mbagħad imma inti għamilt rewind. Jiena sibta minn ximkien. In the meantime waqt li qed infittixa il-partner tiegħek kien ħajoħroġ il-kelb qalli bli television għattu x'inti tagħmel. Qalli issa mhux paqpa insomma. Mhux paqpa għandna il-kienu ġejjin punti. Of the story, tlifna kollox, però mbagħad rajni għataddi. U marret tajjeb u proset, girl power. Jiena fan number 1. Jekk għaw, ħanajd issa qudiem Malta, trid? Xiex. Jekk ma nirpux dis-sena. You never know what's coming in the future. Tistax tajt. Irridu nirpu dis-sena. Inti għatlek li ħanidħol jiena l-X Factor ġbin. Mela jablila tirbaħ. Sewa? Għax ma jerġax jiġi Malta. Inti tħaff li jiena ma provajt. Pero jiena nixtieq ngħid li iktar mill-performance tagħha u iktar mill-ifraħ meta rajta tgħaddi oġbitni dal-għodu qed nara TVAM waqt qed nipprepara biex niġijaw u rajt il-konferenza u qed ngħidlek għax jien niftakar Mel. 100 points. Peress li jiena ħafna drabi ħadd sem. Proset. U daw kollha sħabi, sħabna. U dejjem, ħanaraw issa kif jitkellmu qudiem min-nies, ħanaraw issa mhux kapaċi, dejjem jgħidu għaddi u dejjem kapaċi. Mhux ovvja. Però Destiny ta' 18 u x'naf jien. Fat. Kemm tkellmet tajjeb. Min għadu marax il-konferenza stampa li għamlet dal-għodu. Le mhux dal-għodu. U l-bira. Il-bira. Vera qed ngħid, jien ma nafix personali, nafa ħelwa xi sweet dejjem titħaq, fimt talent kbir. Però Tigra, oġbitni. Proset. Issa, illum ovvjament il-programm waqa naqra ta' taħt fuq, għax kellna żewġ mistednin. Żewġ cancellations. Żewġ mistednin li ma ġewx. Illum passoltu jkollna il-culinary u ġvera. Però minn flok għandna is-savior tagħna. Iva, dejjem jiġi. Salvatur. Dejjem jiġi. Dejjem. Meta jkollna bżonn li xaħat jimlilna xi spazju jiġi, God bless him. U dejjem isib xi jgħid. Misbani, mhux qed jieħu pjeċir li qisu qed iżott it-toqob bil-Malti. Le, ma tajdi mintu x'inti tajdilu tajdilu. Aħna ma ftemniex li mhux hekk ħatajdilu. Le, mhux hekk. Ma sottx it-toqob, ma tiż aħna nħobbuk ħafna. Le, ismani, ħanajdlek mhux issott it-toqob. Polifiler qalulek. Le, ħanfehmek. L-ewwel net jiena vera happy illi qed nkellmek jien illum. Nirringrazzjak, onorat. Għax inti, mela ħanajt iż-żewġ affarijiet, m'intix mhux għax timla t-toqob, għax inti bniedem. Ma jkollokx tagħmel? Le! Taf xi tajt. Għax ħawadi li kont ħanajda. Tuni ħafna idejat ta' xnajt. Kont ħantik il-komplimenti taf xi tajt u dejjem validu. Sewa, is-inti kont l-ewwel bniedem ikolli ngħid illi meta jiena waqajt spiċċajt nħares il-fuq ma nistax niġi stidinnik u rajtek. Mela. Għam nishtiq edem. Kont dej il-pjanti. Zomma nkawnek għaw il-pjanti, għala. Jiena kont dej il-pjanti. Jiena, le. Daka mek. Minn fej konna namlu l-live link mid-dar, dejja kien xeba pjanti tfaħħom fil-kantoniera. Batrajna l-kelb. Anyway, mela, illum ħan nitkellmu fuq. Frequently asked questions, ġifiri domandi li jistaqsuk ħafna drabi, li jiġu staqsuti lil ħafna nies
fil-ovvjament din is-sena. U ħatajdi daqsxejn x'inhu ma l-iktar domandi li n-nies jistaqsu. Prosit. Number one, jekk mhux qed nara l-miżin jiċċaqlaq, iġifieri mhux qed nagħmel progress, jew ħanpoġġuha mod ieħor kif jistaqsuha normalment in-nies isma' il-miżin imweħħel. Mela jiena mhux qed nagħmel progress. Ikun statement. Frustranti. Ħafna. Li l-mizin ma jitxaqlax. Binder dandet, tajt irrit nitlef dak il-kilo. Għajdli. Eżatt. U frustranti, għax aħna mal-min trenjati b'dak il-mod. Illi biex tonqos, trid tonqos mill-mizin. Ir-realtà hija illi anka atleti issa daw ikunu jitrenjaw regolari, jieklu normalment bil-nutritionist magħhom, bil-fizjo magħhom u kollox, u kol bħala weight, anzi pjuttost normalment iridu iżidu. X'qed niprofa nfihem, tgħidli mela jiena futboler, mela jiena atleta, x'importani x'jagħmlu dawk. Fajn. Imma għall-eżempju tal-lum, biex naraw illi il-miżin mhuwiex measurement, mhuwiex kejl ta' progress jew le, għandek atleti li jkollhom bżonn iżidu il-weight mhux inaqsuh. U bir-raġunament tagħna tajt jekk jiena żidt il-weight mela ħankun itqal, ħankun eħxen. Xejn affattu. Għax il-weight skont minn fejn hu ġej l-aktar importanti. Għax il-muskolu jiżen iktar? Ekku, dik waħda, mela bej wieħed u ieħor ta' illi jekk aħna jkollna pereżempju dan l-ammont ta' toning, ħana mela jekk, madwar 3 darbit daqsu huwa kilo xorta però ta' xaħam. Mela jekk bniedem għal-mod tal-kelma neħħa daqshekk xaħam. Tajjeb, imma żid madwar terz tiegħu bħala toning, il-miżin baqa' kważi fejkien jew fejkien, imma mill-inċis, imma mid-dera, imma mis-saħħa għal il-qudiem. Allura għal daw in-nies illi jiffrustraw ruhom u jkunu jridu jaraw ċertu progress, nimmaġina li hemm modi oħra kif tkejjel u xekk. Ekku, illi apparti l-inch tape li huwa l-aktar ħaġa naħseb konvenjenti, ħafna minna ngħidu x'ngħidu nibbażaw fuq id-dera. Jiġifieri kif joqogħdu li l-ħwejjeġ x'nara fil-mera. U naħseb dik hija l-iktar ħaġa realistika, Adriana, x'da billi bir-rispett kollu nitla' fuq xi miżin illi jaqra li sal-inqas point xi ħaġa. Il-point ma la jitlaqu jiġi. Il-point jitlaqu jiġi. Xi jgħid il-miżin mhux neċessarjament kif qed inħossnijien u x'qed nara fil-mera. Tajjeb illi tara ċertu progress, però jiena għalija ngħid għalija anke nissuġġerixxi lin-nies illi l-ħabib tagħna l-inch tape jekk dejjem inkejluh mill-istess post u jekk nista' nagħti daqsxejn ideat. Aħna nissuġġerixxu hekk illi madwar il-waist tagħmel id-zero min-naħa tal-inċis fuq iż-żokra. Alright, u d-dawar terġa' tasal għaż-żokra. U d-dawar tasal għaż-żokra biex għandek point of reference. Dejjem l-istess post għax jista' jkun illum tellajtuha u bada tell-niżiltuha u għatops. U fil-fatt nitkellem anke ma' ħajjata jgħidu li menithom il-waist, toħduha waħna l-waist taw insomma. Aqbad punt u jiena nieħdu mill-inqas wieħed ħalli ma naqax dawn. Fejn jiġi l-inqas ngħidtaku. Jieħa nissuġġerixxi bil-kontra, inti ħadkejjel l-aktar parti li ddejqek forsi. Għax inti, again fil-mera, tixtieq tara l-iktar progress normalment, fl-iktar parti li tixtieq it-tejjeb. Mela, dika madwar iż-żokra. Imbagħad, l-iktar parti wiesa tal-patata, tajjeb jiġifieri noqogħdu la ġemba u naraw fejn naraw l-iktar kurvatura inkejlu madwara, u anka nissuġġerixxu l-ogħla parti tal-koxxa. U ħanaqbdu koxxa waħda u dejjem l-istess koxxa. Għax anka bej koxxa oħra ġieli jkun hemm naqa' differenti. Issa jien pereżempju tgħidli kemm ħadd tidħol f'dat dettall. Veru il-koxxa iktar ma titwessa, imma trid daqsxejn xejp ukoll. U mhux ovvja. Imma normalment min irid jonqos. Isu peress li hemmhekk iżomm ix-xaħam dakka tipikament fejn nużaw biex naraw. Tal-irkoppaw. Min l-irkoppa ħafna. Ara, dak li jkun jista' jażelu. Ekku. Però jidejqu. Ekku. U dawn it-tlieta normalment huma l-iktar tliet culprits ħansejħulhom hekk illi jkun hemm xi ħadd. Illi jdejquna. Mela dik mistoqsija number one. Mistoqsija komuni ħafna hija irrid nagħmel l-exercise kuljum. Kont se nistaqsijilek di. Milux ħarġet riċerka illi jekk nagħmlu nofsija kollox, idealment 5 darbit fil-ġimgħa anke għal kontra l-COVID ħajjejna ħafna. Mhux biss biex innaqsu r-riskju li nimirdu, imma li anke jekk nimirdu, aħna ħafna iktar armati għal kontriħ. U minn dal-istudju ħareġ illi you need to at least break a sweat, kif jgħidu. Ġifieri mhux immur nippassiġġa bil-kemm qed niċċaqla u fuq it-telefon. U tant minix qed imbagħti illi nista' nżomm konverzazzjoni normali. L-aħjar biex tinduna jekk hux effettiva jew le, jiena nista' nżomm konverzazzjoni jekk iva it's not good. Ġifieri. 100%. Għax jien kemm il-darba pereżempju nintefa' mpaċċpax fuq it-treadmill. U ma tagħmilx ħażin. Fis-sens, jekk dik hija l-workout tiegħek però
Le. Mhux biżżejjed. Issa per eżempju notajt, mindu ovvjament weġġajt qed nagħmel exercises vera slow tal-kor u nara l-mellini toqmos u kun hemm ngħid kemm irrid noqmos. Però l-exercises li tani l-physiotherapist li qed nagħmel l-ewwel net repetittivi u tedjanti. Però tħoss l-araq. Jiġifieri alla volja qed nagħmel inqas u qed nagħmilhom slower, xorta tinħossni noroq u ix-shape isa Eżatt. tiġi xorta. Ara Adriana, Covid apparti, l-ideali ikun illi aħna nużaw ġisimna kollu. Okay. Iġifieri, jekk per eżempju illum qed nifoka l-aktar fuq l-upper body, Alright. għada ħan nifoka aktar fuq il-lower body, jew inkella kull workout qed ninvolvi xi ftit jew is kullum kien. Kullimkien. Ħajkun hemm każijiet bħal tiegħek illi l-ewwel l-aħjar tina pari l-fizjoterapista jew it-tabib fuq l-aħjar nagħmlu. Nażżar dan ngħid fizjoterapista normalment jagħtik iktar parir preċiż minħabba li s-sezzjoni tiegħu l-ispeċjalizzazzjoni tiegħu hija fuq l-eżerċizzju. Dak dejjem il-parir tiegħi hu parir ta' fizjoterapista. Issa, il-mixi bil-mod huwa tajjeb għal min irid jirilassa. Għal min irid jgħid ma xi stress ħanmur nimxi. U pereżempju nitkellem ma' tal-familja fuq il-mobile. Fine. Li qed ngħid jien huwa illi biex naraw anka fat loss iktar milli weight loss, mela aħna il-qofol mhux kemm nitilfu mill-weight kif semmejna fil-każ tal-footballers eżempju. Imma kemm nitilfu mix-xaħam. Xuwa x-xaħam li ħajaffettwa d-dera u anka s-saħħa. U għal daqstant irridu l-ideali illi aħna nżidu it-toning jgħidulu. Mela meta aħna ħanżidu xi ftit il-muscles għal dawk in-nisa li qed jarawna, muscles mhux bil-forsi tkun bodybuilder da. Lele. Imma li inti żżid naqra l-muscles, it-toning tiegħek kan użaw kelma hekk iktar komuni. Sabiħa wkoll id-definition ma tkunx esaġerata. Ekku. Dan it-toning ħajoll il-metabolizmu illi bis-saħħa tiegħu inti ħadd kompli taħraq aktar xaħam wara. Anka meta mhux qed titrenja prosit. Jiġifieri qisu investiment illi dak il-ħin li inti poġġejt mhux malli waqaf isir il-progress. Imma dak l-istess progress. Jiġifieri inti qed tgħidli di biex nifhimha. Mela. Li jekk nagħmel pereżempju aerobic exercise nofsija. Jew nofsija weight core, aħjar il-weight core għal shaping up. Normalment. Għaxjena tip. Ekku. Kont, issa biex nerġa' nibda fadalli ħabbarari. Irrid niġri ġirda nofsija u daqshekk. Mhux problema. Imma teknikament. Number soret naqtalek ta' ma nibda niftakar ħafna affarijiet importanti nsemmuhom. Number one, għamel dak l-eżerċizzju l-aktar li tħobb tagħmel. Jien biex ngħidlek Andrijana tibqax tiġri għavolja tieħu pjaċir, għamel naqra weights. Kieku jiena fiżjo li minix u ngħidlek isma' ħabba darek tiġrix għal-issa, hemmhekk alright. Imma jiena bħala coach min jien biex ngħidlek hija volja tieħu gost tagħmlu ta' ma rridekx tagħmlu aktar. Eżif. Ibqa' għamel dak illi tieħu gost u kapaċi tagħmel u li taħseb li ħatibqa' tagħmel. Dik rule number one. Rule number two, jekk tieħu pjaċir tagħmilhom it-tnejn, resistance training, illi ġifieri aħna qed nużaw il-weights, qed nużaw anke ġisimna bħala peace kultant, hawnhekk għandkom id-dumbbells, eċetera. Dawk għandhom benefiċċji tremendi. Jiġifieri iktar ma jgħaddi żmien, aktar qed toħroġ riċerka li tajjeb għall pressjoni, għall kontroll tad-diabete, għall mart tal-qalb, għad-dera ovvjament, għall metabolizmu biex inti as you age, meta tikber, tibqa' xorta ġismek jiffunzjona iżgħar, torqod aħjar, tqum aħjar. Il-benefiċċji huma tremendi u dan huma black on white jiġifieri studji u ħafna studji li jsiru. U jiena nħossu kol kalma. Imma meta issa li bdilt l-exercises u qed nagħmilhom slow u core, nitfa' daqsxejn yoga music, m'għandux jaqsam xejn mal-exercises. U x'in nispiċċa shower u ngħid jekk hemm jien kalma, isni għamilt isu il-meditation tiegħi. Għax jiena kien qalli ċertu guru qalli inti meditation. Trid inti bniedma titċaqlaq ma tafx toqgħod bil-qiegħda. Ħanajdlek jiena m'iniex persuna nemmen fil-bilanċ, naħseb fil-ħajja m'hemm xejn bilanċ, ma tistax tgħid. Marelli. Fis-sens ma tistax tgħid pereżempju ħanorqod 8 sigħat, ħanaħdem 8 sigħat u nagħmel 8 sigħat nilab għax biex tkun eżatt diffiċli. Però nemmen ħafna li jkun hemm xi forma ta' bilanċ, mela pereżempju jien nagħmel 5 darbit fil-ġimgħa resistance training. Darba oħra nagħmel sempliċiment mixja mmorru fil-kampanja u darba oħra nagħmel stretching. U tiskanta, dawk l-affarijiet li nqas li tagħmel tispiċċa l-aktar li tapprezza. Nista' nifhem eżatt ċettajt inti li meta nitfa' naqra background music u nagħmel naqra stretching kemm kelli bżonn. Però ma nasax nagħmlu kuljum għax imbagħad insibu jien boring. Ekku. Issa jew għax naf illi f'dik in-nofsija nista' nuża aktar aħjar. U niktar nagħmel affarijiet li nħu gost nagħmel. Again, back to rule one. Però
frequently asked question oħra hija dik, x'exercise l-aħjar nagħmel? All right. L-aħjar exercise huwa dak Dak li li tieħu tħobb. gost tagħmel, dak li tista' tagħmel u dak li tista' tibqa' tagħmel għat-tul ta' żmien. Għax jekk idejqek jew mhux possibbli, importanti tibidlu illum qabel għada. Fil-fatt l-istorja kważi ta' kulħadd. Ħanibda u nagħmlu jumej tlieta jew nixtru rota u nżommu għad-dar u mbagħad tibqem tonxor fuqha. Ekku. Għax mhix xi ħaġa li tħobb, xi ħaġa li twebbil tal x'ismu, ġifieri hija kulħadd jagħmel dak li jħobb. Ħażasik waħda jien. Mela. No pain, no gain. Tot jole. Ma naqbel magħha xejn personalment għax ikun hemm ħafna min jitħawwad il-pain mal-effort. Mela jekk jiena, anzi nista' nġib eżempju bik, tgħid li mat jiena għadni kemm kont numru ta' ġimgħat fis-sodda wiċċ il fuq, nista' nagħmel dan l-eżerċizzju u ngħidlek ejja ħanamlu dan u inti tgħidli aj ma reġgħet inħoss dari. Don't worry Adriana, no pain, no gain. Eżif. Le. Mela, ħafna ħjar jekk ngħidu no effort, no gain. Ma nistax noqgħod jiena nitlob illi f'daqqa waħda l-għada inqum nofs ix-xaħam illi għandi. Mhux hekk? Jew illi f'daqqa waħda naqbad nittonja minn kullum kien bla ma nagħmel effort. Tajjeb, allura jekk aħna nsibu mqar nofsija minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa idealment anke aktar. Illi fih nagħmlu l-exercise li nħobbu nagħmlu. U again, jekk għandna l-għażla nagħmlu resistance exercise, b'dak l-effort ħanaraw il-gain. Okay. Imma ma jfissirx li jrid akkumpanjat minn pain, għax l-uġieħ, tajjeb, inti u kun qed jisma' li għandu esperjenza ta' exercise. Jaf id-differenza bej effort u bej uġieħ. Bej soreness u pain. Mhux hekk. Sore all right, pain le, pain le. Nifhem ir-raġunament x'inhu ta' ma dak li jkun ġiri anke nara bajnejja jgħid qed inweġġa biex nagħmlu ma naf li għal-ġejt, le mu għal-ġejt ċeta ma iktar ħsara. Fil-fatt, ejja ngħiduha kif inhi, Andreana żatat kbir u raġuni li jien spiċċajt muġuha kienet għax jien iżżattat u rrid nagħmel l-exercises kollha u rrid nagħmilhom kollha. U ma kontx qed nagħmilhom tajjeb kemm il-darba, pereżempju Melanie, għandik biex sewwet tagħmilha, ħallini, pop weħelet. Allura hija xi ħaġa indi tallimta. Imma sometimes you learn the hard way, kif jgħidu. Għandek raġun u fil-fatt mistoqsija oħra hija di x'l-aħjar jekk nagħmilha waħdi jew nagħmilha ma' xi ħadd jew ma' xi grupp. Okay. Fejn laqda mis-saħħa. Iva. Mela tim tal-futbol partit politiku magħmul minn ħafna nies. Proset. U dawk jgħinu li xulxin jew ġili fixklu xulxin ma nżomm. Imma l-iskop huwa illi qisu kulħadd ħajaħdem flimkien biex l-ambizzjoni tagħhom timxi l qudiem. Tajjeb, ikollok pereżempju kif semmejna xi plejer il ma jfitjax f'tim jew inkella li ma jkunx jaqbel mal-coach, fine. Imma fil-maġġoranza l-interess ikun interess komuni. Ekku. U l-istess fil-ħajja tagħna. Jekk jiena ħadd ma qed jistennini, jekk jiena ħadd ma jaf illi nixtieq pereżempju nittonja aktar jew naħraq ix-xaħam aktar. Jiena min accountable għal ħadd. Ħadd. Jekk hemm xi ħadd illi mqar qiegħed pereżempju jkellimni qabel ma nibdew l-exercise, jekk xi ħadd qed jgħaddi għalija u mmorru għall-exercise. Jekk xi ħadd qiegħed jgħinni nitkejjel. Li għandek inti daqsxejn body system jgħidu ma titażżinx ukoll għax tgħid you're accountable. U pereżempju jiena u inti ftemna li morru l-exercise, illum għandek xabtit inti, illum għandi xabtit jiena u tgħidlu ejja Mati jew ngħidlu ejja għan mhux nofsi. Dal ħafna support tajjeb il-bnedmin Andreana minn dejjem. Fil-fatt hawn min jgħid li aħna bqajna neżistu ma kiluniex xi annimal kbir għas sempliċi raġuni li konna kapaċi ninaqdu. Tajjeb li ħadd ma kien għal rasu, jieħan uqtol d-dinosawru u taqtol liħor leha. Naqdu flimkien neħrisu l-ewwel minn dan. Tajjeb, waqt li l-annimali ħafna minnhom jaħdmu għal rashom. Aħna bqajna neżistu aktar xax konna kapaċi naqdu bħala tim. U fil-fatt fil-bioloġija titgħallem ukoll hemm ċertu tipi ta' annimali illi litteralment biex jiddefendu ruhom jiġu numru kbir. Ġifieri vera. In-nemus naf żgur dak. Ma dawk antipatki meta jiġu kollha fuq rasek. Le dawk ma niflaħ. Biex jikluna ġifieri. Ifimni dawk għandhom bżonna u. Fis-sens. Tip-top. Anyway. Fuq in-nemus inkellmu dak il-fit tara dak tal-aħmar. Dak bħalissa tkellmu tħallina jien nitkellmu. L-aħħar domanda x'naħseb ħajaddinna l-ħin. 30 minutes 20 minutes kull jum jew 5 minuti fil-ħodu, 5 minuti wara l-offsinar, 5 minuti flaxija. Hemm differenza? Interessanti. Mela, normalment għal kif jaħdem anke l-bniedem, aħjar jekk naqduhom, mela nagħmlu nofsija sura ta' nies ħanpoġġu hekk, għax is-sekwenza tal-affarijiet ħajaħdmu aħjar. Mela pereżempju, jekk jien għamilt naqra warm-up, iċċaqlaqt ftit, mela preparajt ruħi, tajjeb mela fl-ewwel 5 minuti preparajt ruħi għal 10 minuti pereżempju kwarta ta' weights li ħanagħmel. All right. U mbagħad wara li għamilt kwarta 20 minuta weights, tajjeb,
għandi jiena 5 minuti cooling down fejn qed nikkalma qed napprezza l-effert li għamilt, etc. U l-stretching li ħan għamel wara, għax jien għadni warm, jien għadni flessibli forsi, tajjeb, ħajkun aħjar għax ġismi qiegħed iktar f'sitwazzjoni tajba illi jista' jistreċċja. Allura ir-riżultat mill-stretching ħajjiġi aħjar ukoll. Mela lek ġieli jgħidula session, għax inti għandek ħafna components, ħafna partijiet differenti li jaqdu sessjoni. Pero għal min ma jistax, again, jekk għal xi raġuni. So by the way, opinjoni personali, min m'għandux nofsi għalih, m'għandux ħajja. Jiġifieri b'xi mod jew ieħor irridu nivvintaw nofsi għalina, jew naqtaw l-iskużi. Jew tqum naqra kmieni, jew torqod naqra tard. Jew naqtaw naqra mill-affarijiet li m'għandniex bżonn nagħmlu. Ġien nagħmlu affarijiet li m'hemmx bżonnhom. Jew inkella anke waqt li pereżempju naraw television, jiena ġieli kelli treadmill fil-kċina biex waqt li qed nara television qiegħda nimxi. So, tista' tadatta kif biex tipprova ddaħħal dik il-ħaġa. Where there's a will, there's a way. U kull qatra tot dal-appell tiegħi jekk minn dak li semmejna llum tagħmel oġġett wieħed aħjar milli kont il-bieraħ għax il-bieraħ ma kont qed tagħmel. Proset. Grazzi lilek. Mod perfett biex nispiċċaw l-konversazzjoni. Dejjem ħanerġgħu ngħidulek żgur, però minn hawnhekk ngħaddu għar-riklami u nkomplu bqgħu magħna. FitAM jixtieq jirringrazzja lil James Dimek għad-diżinn tas-sett, Innovative Greens, AR Fitness u Gym Supply Malta għall-armar tas-sett. Morgan u Promod għall-ħwejjeġ ta' Melanie u Andreana. Xar Hair and Nails għal xar Melanie. Hair Design għal xar Andrea.